Il-pressjoni fuq il-Gvern Laburista minħabba l-għoli tal-ħajja kompli tikber. Bil-Ministri tal-Labor jibqgħu jaħarbu milli jwieġbu mistoqsijiet diretti dwar il-karba tal-poplu Malti Wawċi. Din id-darba kien imiss il-Ministru Owen Bonnici li għall-mistoqsija dwar jekk il-karba tal-poplu hux ġustifikata għażel li jsemmi ċifri tal-inflazzjoni. Kien għalhekk li spjegajna lill-Ministru li l-Maltin u l-Awċin qed iħossu l-għoli tal-ħajja iktar minn ċittadini ta' pajjiżi oħrajn għaliex il-pagi tagħna qed jibqgħu fejn huma. Xi ħaġa li qed tifrustra lil ħafna Maltin iżda jidher li mi tinkwieta xejn lil Owen Bonnici. Minat ta' pagi. Taħseb li qegħdin jolew biżżejjed il-pagi hawn Malta kumparat ma' kemm u kif qed jolew il-prodotti? Nerġa' ngħid, ġifieri fejn tidħol l-inflazzjoni, aħna bħala inflazzjoni tara l-figuri Ewropej issib li Malta hija fost l-inqas fejn tidħol ir-rata tal-inflazzjoni. Tweġiba oħra minn esponent tal-Gvern Laburista li turi li l-Partit Laburista mhux inkwetat bis-sitwazzjoni tal-pagi baxxi u żieda kontinwa fil-prezz ta' diversi prodotti essenzjali. U mistoqsi jekk hux qed ikun affettwat mill-għoli tal-ħajja, il-Ministru mingħajr ma wieġeb reġa' qabbel lil Maltin u l-Awċin ma' persuni li jgħixu f'pajjiżi oħrajn. Lilek personali l-għoli tal-ħajja qiegħed jaffettwak? L-għoli tal-ħajja titkejlu ma' dak li qed jiġri barra minn Malta. Kien Kutajjar, Net News.